Għadkom kif ħriġtu mid-dar tal-Wiz Galia, xid diskutejtu? Xid diskutejtu? Għadkom kif ħriġtu mid-dar tal-Wiz Galia? Għadkom kif ħriġtu mid-dar tal-Wiz Galia, xid diskutejtu? Għal xiex intqajtu hawnhekk? Aħna jgħidu xejn li għandu bżonn kumment pubbliku. Ma għal xiex ħassejtu l-bżonn li tintaqgħu hawnhekk? Proprju fid-dar tal-Wiz Galia. Ma tistax tgħidilna xi ddiskutejtu fid-dar tal-Wiz Galia? Xejn li hu ta' kumment pubbliku. Għandek fiduċja f'Adrian D'Elia bħala kap? Ħu paċenzja. Għandek fiduċja f'Adrian D'Elia bħala kap?